Insellem li semmija ta' dan l-istazzjon, qegħdin fuq Radio 105, f'dan il-programm Standard Blue li qed jittella parti minn sensiela ta' programmi dwar il-Festa ta' San Gaetano 2025. Jiena ħankun il-preżentatur ta' dan il-programm Malcolm Zammit u l-programm qed jittella mis-Soċjetà Mużikali San Giuseppe tal-Ħamrun b'kollaborazzjoni ma' Radio 105. Nixtieq nirringrazzja lis-Sur Manuel Kirkop li qiegħed magħna f'dan il-programm bħala producer tal-għajnuna tiegħu biex intella dan il-programm. Kif nafu tajjeb qegħdin viċin lill-Festa ta' San Gaetano, is-Soċjetà Mużikali San Giuseppe hija mhux biss soċjetà kbira fil-glorja u fiż-żmien tagħha li din is-sena tiċċelebra 136 sena sa mit-twaqqif tagħha, imma hija wkoll soċjetà kbira fl-organizzazzjoni u fl-involviment ta' numru ta' volontiera fl-istrutturi tagħha. Għal dan il-għan, dan il-programm ser jibda billi niltaqgħu ma' żewġ mistiedna mill-Kumitat Eżekuttiv tal-Soċjetà Mużikali San Giuseppe. Għalhekk nixtieq nilqa' miegħi lis-Segretarju Ġenerali, is-Sur Efrem Buttigieg, lejla tajba. Antieħor, grazzi tal-istedina, grazzi wkoll lil Manuel Kirkop u Radio 105 li laqgħu talba tagħna u ospitawna hawnhekk f'dan l-istudju sabiex nagħmlu dan il-programm. Sekku. Nilqa' magħna wkoll is-Sur Rodri Kristina, Assistent Segretarju tal-Kumitat Eżekuttiv u anki qed jirrappreżenta llum lill-Kummissjoni Banda. Iva, Malcolm, nsellimlek u nsellem lis-semmija kollha tagħna. Nhar l-erba' li għaddew għadna kemm assistejna għal ħruġ tal-vara ta' San Gaetano. Ċelebrazzjoni mistennija ħafna li ħafna Ħamruniżi ikunu qed jistennewha u jinqalgħu biħġarhom fil-Knisja Arċipretarji ta' San Gaetano. Dan ifisser li tista' tgħid li għal Ħamruniżi il-festa bdiet u għalhekk nixtieq insaqsi lill-Efrem, Segretarju Ġenerali tas-Soċjetà, li qed nistennew u diġà qegħdin fi żmien intensiv. Forsi tista' taqsam naqra ħsibijiet mas-semmija tagħna ta' kif is-soċjetà qiegħda ġġesti l-preparamenti relatati mal-festa. Ovvjament, biex tagħmel festa kbira kif nagħmlu aħna. Ġimmatej tista' tgħid ta' attivitajiet, inkunu nippreparaw ix-xhur. Tista' tgħid illi kif tgħaddi l-festa ta' San Gaetano tibda tipprepara mill-ewwel għall-festa li jkun imiss. Din hija ħidma ovvjament koordinata mill-Kumitat Eżekuttiv, illi minn hawn irid nirringrazzja l-kollegi tiegħi għax-xogħol kbir li nagħmlu matul is-sena, iżda mhux biss. Barra l-Kumitat Eżekuttiv aħna għandna 6 kummissjonijiet oħra li jikkontribwixxu direttament għall-attivitajiet u għall-festa għall-preparamenti għall-festa ta' San Gaetano li huma Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini illi din is-sena qed tagħlaq 40 sena mit-twaqqif tagħha, tajjeb ngħidu li hija l-ewwel kummissjoni żgħażagħ fil-Ħamrun u f'Malta. Mbagħad għandek il-Kummissjoni Banda li tkun qed tikkoordina dak kollu, ovvjament aħna każin tal-banda, il-fokus huwa l-banda, allura dina sena sħiħa, ovvjament barra il-festa ta' San Gaetano għandek is-servizzi l-oħrajn matul is-sena, tkun qed tikkoordina x-xogħol kollu tal-bandistu tal-banda għall-festa ta' San Gaetano għal matul is-sena. Għandek il-Kummissjoni Attivitajiet Soċjali illi jkunu qed jagħmlu attivitajiet tista' tgħid minimu ta' darba fix-xahar anki ġieli darbtej kliet, attivitajiet oħra, fundraising, anki għalhekk Kummissjoni Attivitajiet Soċjali, anki attivitajiet biex ngħinu lil ħaddieħor. Aħna s-soċjetà tagħna ovvjament irridu nagħmlu attivitajiet, għandna bżonn il-finanzi, fundraising, però aħna solidali wkoll ma' dawk kollha li huma fil-bżonn. U qed ninsemmi l-Kummissjoni Attivitajiet Soċjali tajjeb ngħid li anki fejn jidħol Ħamrun Ħanin, żgur li kulħadd sema bil-Ħamrun Ħanin, hija tista' tgħid kummissjoni fih dan il-Ħamrun Spartans illi qed tagħmel ġid immens f'pajjiżna u aħna wkoll bħala Soċjetà Mużikali San Giuseppe kemm il-darba minn attivitajiet sabiex il-qiegħ kollu jmur għal din il-kawża tan ġusta. Għandek il-Kummissjoni Nisa, għandek il-Kummissjoni Media li tkun qed tuħu ħsieb dak kollu li jkun hemm Facebook u affarijiet oħrajn, Instagram u xogħol ieħor, grazzi li l-ek Malcolm xinti wieħed ukoll mill-Kummissjoni Media, u mbagħad għandek tal-miskina Kids and Youth
illi jkunu qed jikkoordinaw ix-xogħol kollu ma' tfal u żgħażagħ tagħna għaliex għalhekk Kids and Youths. Aħna mis-sena l-oħra law din il-kummissjoni tal-Kids and Youths kabbarniha xi ftit għaliex mhux tfal biss. Imma għandna wkoll żgħażagħ sa 16 sena għaliex biex ukoll nibdew nippreparawhom mal-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini. Għaliex biex tidħol fil-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini li ikollok 16 sena. Allura biex dawn iż-żgħażagħ ma jintilfux huma parti llum il-ġurnata minn tal-miskina Kids and Youths, però mbagħad kif jalqu 16 sena nkunu qed nippreparawhom ukoll għall-Kummissjoni Żgħażagħ. Għandna żewġ kummissjonijiet oħra, però dawn ma jikkontribwewx għal Festa ta' San Gaetano. Kummissjoni Festa San Giuseppe li tikkoordina x-xogħol kollu għal-Festa ta' San Giuseppe tagħna li aħna nagħmlu fl-ewwel ħadd ta' Mejju u għandek il-Kummissjoni Elettorali fejn jitlu elezzjonijiet tas-soċjetà. Ma nistax Nħosponda xejn żgħir jifrim tajjeb li tissemmi dell-organizzazzjoni tas-soċjetà. Infatti kemm f'dan il-programm u fil-programm li jmiss marbutin ser inkunu qed niltaqgħu ma' diversi esponenti minn dawn il-kummissjonijiet kif semmejt inti allura da servi ta' introduzzjoni wkoll. Ekku, jiena nirringrazzjahom il-Kumitat Eżekuttiv, kummissjonijiet kollha, però irid nirringrazzja wkoll sur mas direttur tagħna, Maestro Justin Martin, id-direttur mużikali Maestro Johnny Van Borch u żewġ mastijiet l-oħra min-naħa tat-tagħlim tal-mużika, Maestro Anthony Carbonaro u Maestro Edwin Paċ. Kif għadlek, issa ħanaqra daqsxejn il-programm fuq għal-Festa ta' San Gaetano ta' din is-sena. Dan huwa programm frott ta' ħidma kbira li tmur lura xhur sħaħ. Xhur ta' ħidma, sija twal tal-qatt madwar il-mejda, numru kbar ta' deċiżjonijiet li jkollok tieħu minn ħin għal ieħor, minn żmien għal ieħor. Xi dibattitu l-emmulaw ġieli jkun jaħraq ukoll, imma dan dejjem għal-ġid tas-soċjetà tagħna. Ħanaqra fuq il-programm għal-Festa ta' din is-sena. Mela, l-lejla minn ftit ieħor ser ikollna riċeviment għal-membri tas-soċjetà kif ukoll għal nies distinti. Dan jibda fit-8 ta' filgħaxija, mbagħad għada s-sibt 2 ta' Awwissu għall-ewwel darba se nkunu qed nagħmlu servizz il-qala Għawdex. Festa titolari ta' San Giuseppe, allura kdelhom immorru bil-qalb hemmhekk. Dawn ovvjament xtaqu banda Giuseppina minn Malta u xtaqu l-aqwa banda Giuseppina ta' Malta, allura kellhom iduru fuqna. U aħna bi pjaċir kbir se nimorru għall-ewwel darba il-qala Għawdex għal dan is-servizz. Nistgħu ngħidu li ħasservi għalina u l-partitarju kollha bħala warm-up. Warm-up, build-up, running in, għajdilha li trid. Marċ li jibda fid-9 ta' filgħaxija u jibqa' għaddej sa nofs il-lejl. Aħna nħeġġu lil kulħadd supporters tagħna sabiex jattendu jkunu parti minn dan il-marġ brijus ta' lejliet il-festa tagħhom, għaliex dan huwa s-filgħaxija lejliet il-festa kif ġat ta' San Giuseppe ġewwa l-qala. Mbagħad il-ħadd 3 ta' Awwissu fil-11 ta' filgħodu jkollna l-pikkola banda fil-bitħa tal-Każin, xi ħaġa tradizzjonali mbagħad noħorġu dik il-kwarta fit-triq, ndoqqu l-innu marċ u nerġgħu nitlu lura nkomplu il-pikkola banda fil-bitħa tal-Każin. Mbagħad it-2 ta' Awwissu fis-6 neqsin kwart hemm il-purċissjoni ta' tfal bil-vara ta' San Gaetano, ovvjament tal-miskina Kids and Youths se jkunu jieħdu sehem f'din il-purċissjoni, nħeġġu tfal biex jattendu, jistgħu jiġu l-Każin qabel, jiltaqgħu xil-5 kwart il-5 u nofs, jistgħu jilbsu l-flokk ukoll tas-soċjetà, sabiex inaqdu ma' tfal oħra, kunu jistgħu jerfgħu biċċa wkoll din il-purċissjoni sabiħa ta' San Gaetano. Hija tradizzjoni donna isa qed tieħu iktar Iva, minn sena għajjem iktar interess. Jiena naħseb minn sena l-oħra tkun hemm ħafna iktar tfal f'din il-purċissjoni, aħna nħeġġu sabiex tkompli tikber din il-purċissjoni. It-tnejn mbagħad 4 ta' Awwissu ikonna il-banda li tal-Allegra l-partitarji fil-bitħa tal-Każin, dan aħna għadna ngħidulu recording. Jiġifieri kulħadd isibu bħala recording, dak jibda fid-9 ta' filgħaxija u jibqa' sejjer sa nofs il-lejl. U mbagħad il-ħadd il-3 5 ta' Awwissu nibdew bil-marċi fit-toroq tal-Ħamrun. Il-marċ tagħna jibda fit-8 u nofs u jibqa' sejjer sa nofs il-lejl ukoll.
fer jgħaddi minn diversi toroq tal-Ħamrun, ovvjament jibda minn qoddim is-sede tagħna u jispiċċa l-istess qoddim is-sede tagħna. L-4-6 ta' Awwissu fit-9 ta' filgħaxija ma' attività mill-Kummissjoni Żgħażagħ Giuseppini flimkien mal-Balmen aħna nħeġġu lill-partitarji tagħna sabiex jattendu wkoll f'din il-ġurnata. Il-ħamis mbagħad 7 ta' Awwissu fit-8 ta' filgħaxija l-ewwel ikollna kunċert vokali u strumentali fuq il-pjanċir tas-soċjetà tagħna taħt id-direzzjoni tas-Sur Maestro Justin Martin. Dak ikun fit-8 ta' filgħaxija u mbagħad l-istess ġurnata l-ħamis fit-9 ta' filgħaxija jibda marċ mill-Bla tal-Bajda fejn jieqpa' tiela saħdejn il-każin, jispiċċa fejn il-każin tagħna u dan jispiċċa fis-sija ta' filgħodu. Mbagħad is-Sibt 9 ta' Awwissu fit-8:30 ikun hemm dik il-ċerimonja tas-soltu quddiem il-Knisja fejn ikun hemm iż-żewġ banet flimkien u wara li jindaq l-innu popolari xerdu l-ferħ l-innu marċ tal-każini rispettivi u żewġ marċijiet oħra mbagħad il-banet jimxu f'direzzjoni opposti. Din il-Mass Band hija wkoll tradizzjoni sinonima ħafna mal-Ħamrun. Ekku. L-attendenza tixed. Ekku, n-nies ikunu qed jistennewha. U mbagħad ikompli marċ, il-marċ jidħol fis-sija ta' filgħodu wkoll is-Sibt. U mbagħad ovvjament il-Ħadd 10 ta' Awwissu, il-marċ tradizzjonali, il-marċ ta' filgħodu fil-11:15 ta' filgħodu jibqa' sejri sa 3:15 ta' filgħaxija fejn l-istess jgħaddi minn diversi toroq fil-Ħamrun u il-11 ta' Awwissu l-istess fis-7 ta' filgħaxija il-fulcrum ta' kollox aħna nilqgħu il-Vara ta' San Gejtanu ħirġa minn qudiemna mill-Knisja l-istess kun qed iddur ma' diversi toroq u mbagħad l-istess nilqgħuha minn dejn il-każin tagħna u narawha dieħla bil-ġirja tradizzjonali li tajjeb ngħid bil-ġirja tradizzjonali mal-innu marċ tagħna wkoll. Jiena ovvjament il-ħeġġeġ is-supporters tagħna ovvjament biex jatteddu dawn l-attivitajiet li ħejjejna għalihom, però nħeġġeġ il-poplu ġenerali Ħamrunis, u mhux il-poplu Ħamrunis biss, imma n-nies ta' Malta kollha. Jiġri aħna nafu kemm il-festa tagħna hija popolari, allura nħeġġeġ il dak li jkun biex dak li preparajna, ix-xogħol li ħadna, is-sigħat li għamilna sabiex ikonna nfasslu programm tajjeb bħal dan għall-festa ta' San Gejtanu ikun suċċess ovvjament. Grazzi Efrem tal-li spiegajtilna fuq naturalment l-ammont ta' ħafna attivitajiet li jkollna preparati. Nżejt dettal żgħir għas-semmija tagħna li nhar il-ġimgħa ikun hemm it-tieni programm f'din is-sensiela tal-marbuta mal-Fest San Gejtanu tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe. U kif spjegalna s-Segretarju Ġenerali, naturalment ħafna mill-attivitajiet tas-soċjetà huma relatati mas-servizzi bandistiċi, ix-xogħol tal-banda illi issa ħajkun is-suġġett tagħna ma' Rodrik, Kristina. Ħanaddi naqra lik. Il-festa ta' San Gejtanu hija magħrufa ma' Malta kollha u anke storikament mal-marċi sbieħ u banet li rappreżentaw ruħhom b'mod sod u preparat. Tistax taqsam ftit magħna mas-semmija tagħna ix-xogħol li wassal biex il-banda tipprepara ruħha għal dawn l-impenji anke mill-esperjenza tiegħek fil-Kummissjoni Banda. Grazzi Malcolm, nsellem nerġa' mill-ġdid lis-semmija tagħna. Iva, sewa tgħid, l-Ħamrun aħna hawnhekk magħrufin għall-marċi sbieħ li għandna u speċjalment is-soċjetà tagħna li għandha marċi li ħafna minnhom indoqquhom aħna biss u għalhekk trid tiġi l-Ħamrun biex tismagħhom u ovvjament tisma' l-banda tagħna. U ovvjament il-banet ta' numru kbir u mdaqqas ta' bandisti li l-Ħamrun magħruf għalihom. Imma mbagħad ukoll wieħed ma jridx biss jaħares lejn il-sajs tal-banda, ma ovvjament mbagħad il-kwalità fl-aħħar mill-aħħar li tagħmel id-differenza kollha. Issa biex ikollok bandet soda kif ngħidu aħna u ta' livell, da ma tqumx filgħodu u tgħid ħanaħdem għall-flaxija, ġifieri dan hemm proċess ta' snin biex inti tkun wasalt sa ċertu livell fejn tikollok banda soda u ta' livell. Jien nitkellem l-iktar ili personalment ili marbut mal-banda għal diversi snin issa, għax ovvjament anke qabel kont indoq, imma
Iktar riċenti, nieħu daw l-aħħar 3 snin li rġajt involvejt ruħi fil-Kumitat Eżekuttiv imma wkoll b'enfasi fil-banda. F'dal aħħar 3 snin għamilna xi tibdiliet li rajna kienu meħtieġa biex il-banda tkompli tikber u tissoda. U waħda minn daw it-tibdiliet kienet propju li għandna delegat tal-banda li inkarigat mis-soċjetà u x-xogħol tiegħu huwa speċifikament biex jara li s-servizzi tal-banda fejn marru ndoqqu tkun dejjem ta' livell u tkun dejjem soda. Biex ikollok banda soda u tajba għal-Festa San Gaetano ma tridx tiffoka biss fuq il-Festa San Gaetano, imma trid tiffoka fuq is-sena kollha li l-banda jkollha s-servizzi li toffri u dan għax inti jkollok bżonn li tingaġġa miegħek u żomm miegħek bandisti li inti tafda fihom u tibni ċertu trust jisek minnhom kemm min-naħa tagħhom u kemm min-naħa tiegħek. Li inti taf li dawn meta ħatmur fuqhom ħassibhom u tanti huma jafu li miegħek għandhom ammont ta' servizzi. Illum il-bandisti saru daqsxejn ta' problema għax bejn domanda u kemm hawn bandisti disponibbli huma eżattament. Naqsu l-bandisti speċjalment minn wara l-Covid. Mbagħad għandek ovvjament servizzi u anke fil-festa tagħna fejn jaħbtulek ħafna servizzi flimkien. Wieħed tajjeb isemmi li l-festa tagħna tiġi fil-bidu tal-festa ta' Santa Marija. Ġifieri hawnhekk biss għandek 7 festi jiġu ċelebrati f'Santa Marija li dawk ikunu bdew li jaffettwolek ħafna. Nieħdu minn dis-sena San Gaetano fejn soltu ġeneralment jiġi waħdu. Dis-sena eżempju ħajaħbad eżattament ma' San Lawrenz il-Birgu fl-10 ta' Wissu. Ġifieri eżattament. Jifforma il-formazzjoni tal-banda. Iktar ma jkollok servizzi li jaħbtu miegħek ovvjament iktar ħajkollok telfa x'imbagħad iridu ngħidu il-bandisti jafu wkoll u jafu jażlu wkoll fejn jkunu jridu jmorru għalhekk inti dejjem tibni dik iċ-ċertu trass u din timbena biżmien. Timbena biżmien, timbena b'ħidma, tara kemm jista' jkun aħna xogħol il-Kummissjoni Banda naraw li kemm jista' jkun il-bandisti magħna jkunu komdi kemm jistgħu. Bidla oħra li għamilna eżempju f'dal aħħar snin kienet it-tibdil tal-uniformi. Provajna nagħmluha iktar komda għall-bandisti billi neħħejna ħafna servizzi l-ilbis tal-beretta eżempju. L-ispalletti u l-ingravata s-sanna qmis uffiċjali tas-soċjetà li l-bandisti jilbsu lura jekk ikunu jħossuhom iktar komdi, dejjem tara x'tista' tagħmel biex timprovja. Naħseb din xi ħaġa li anki nisegwi l-banda nnuta. Għalkemm kif qed tajt l-uniformi ġiet iktar komda, l-element ta' kemm huma smart il-bandisti u preżentabbli ma ġiex sagrifikat. Appuntu. Tagħti idea differenti, dera ġdida li n-nies jisom apprezzawha wkoll. Minna apparti l-banda mbagħad ovvjament għandna l-marċi. Marċi tagħna tal-ħamrun tal-ġixba qed ngħid jien imma nitkellmu fuq tagħna ovvjament. Marċi sbieħ ħafna mhux għax tagħna ma kulħadd jgħidilna ħafna soċjetajiet anke li jitolbuhomna ċertu marċi li ndoqqu aħna biss speċjalment fil-fatt is-segretarju ftit ilu semma li sejrin il-qala. Dejk Alla jrid biex nagħmlu marċ hemmhekk wara ħafna snin. Ġifieri l-banda reġgħet ilha b'servizzi ieħor Għawdex f'lokalità li qatt ma konna daqqejna fiha u daw tal-qala speċifikament talbuna biex indoqqu l-marċi tagħna. Ġifieri dik xi ħaġa li tuħu pjaċir biha. Eżatt, u dik xi ħaġa li nieħdu pjaċir biha aħna li inti sejjer post ħalli ddoq marċi jew tnejn ta' dik il-lokal ta' dik il-festa, imma sabiħ li inti meta tmur f'post ieħor iddoq il-marċi tiegħek. Sfortunatament hawn prassi speċjalment fil-ħula oħra li jistiednu banda u mbagħad ituk il-librett tagħhom biex iddoqqu. Jiena dik personali nitkellem ovvjament fuq opinjoni personali ma toġobni xejn, għax inti jekk student banda biex tisma' l-marċi tagħha, biex tisma' l-marċi tiegħek doq int. Ġifieri
Marċi ta' s-soċjetà huma parti mill-istorja u l-karattru. Eżatt, ġifieri jekk inti oġbok tistieden banda, inti oġbok tistieden banda biex tisma' l-marċi tagħhom. Hawnhekk nagħmel daqsxejn appell qed nitkellmu wkoll fuq il-marċi. Għandna marċi sbieħ ħafna. Għandna marċi bil-kant, li huma għandhom kant sabiħ ukoll. U nagħmel appell anke lill partitarji tagħna u l-partitarji tal-Ġiex Banet neħdu pexir bil-marċi tagħna ta' tnejn li aħna. Il-pika sabiħa, ma sa ċertu livell. Unkantawhom bil-mod xieraq tagħhom. Għax sfortunatament ħafna mill-marċi sbieħ jispiċċaw jindaqqu wara xi kantuniera jew wara f'xi triq fejn ma jkun hemm ħadd. U dan minħabba li sfortunatament għal ċertu kliem li ġie miżjud wara minn ċertu partitarji li ma joċ u mhux xieraq laqqas, speċjalment fejn għandek tħuliet tal-marċi jkun hemm nies bil-familji u tfal jisimgħu ċertu diskorsi. Ġifieri jiena nagħmel appell sinċir biex kemm jista' jkun il-marċi sbieħ tagħna ħalluhom sbieħ fir-rispett ħalli jkun hemm kif qed ngħidu dik id-daqsxejn ta' pika u daqsxejn biex bil-kant imma tasal sem. Kliem dispreċċattiv u affiżi mhuwiex post fil-marċi għalhekk biex inkomplu ngawdu l-marċi tagħna huwa importanti dan. Ta' dan l-appell, naqgħod miegħek ovvjament u naħseb jiena li permezz tal-appell qed insalvagwardjaw anke l-aspett kulturali li hija huma l-pedamenti tal-festi. Ovvjament. Kull min jiġi. U tirrispetta l-kompożitur tal-marċi ukoll. Daqshekk sewwa. La tinsemmu l-marċi anke dħalt fid-dettal fil-marċi il-semmija tagħna jistgħu jsegwu marċi tas-soċjetà fuq il-YouTube channel għandna diversi marċi li wieħed jista' jisma' għall-kumdita ta' daru u min qed isegwi il-programm fuq Radio 105 anki ħajkollhom l-opportunità li tisimgħu xi marċi wkoll f'dan il-programm. Għandek xi kummenti biex tagħlaq, Rodri? Nirringrazzja lil sħabi speċjalment tal-Kummissjoni Banda, iċ-Chairmans, issu Anthony Attart li jaħdem qatieħu dejjem insibu anke ta' spalla fix-xogħol. Ovvjament l-Sur Masrit tagħna, kemm l-Sur Mażdirettur il-Justin Martin kif ukoll id-direttur mużikali Johnny Van Borch u l-allima tagħna Maestro Edwin Paċu u Maestro Anthony Carbonaro tal-paċenzja u l-impenn tagħhom biex jgħalmu l-allivi tagħna. Għandek ħafna xogħol, jiġifieri Kummissjoni Banda fil-ġbima ta' San Gaetano speċjalment ix-xogħol jirtriplja biex tara li dejjem ikollu kollox sew, preparamenti għal marċi, preparamenti għal programm mużikali, tajjeb wieħed inkoll nsemmu xi ħaġa żgħira rigward il-programm mużikali li jekk Alla jrid ħajkonna nhar il-ħamis fejn ħajkonna magħna wkoll il-kor minn Carpineto Romano li kienu magħna wkoll meta daqqejna għamilna l-Akkademja Mużikali fil-Bażilika ta' San Andrea della Valle f'Ruma. Il-grupp ħajkun Iva dan il-kor fuq sedina tas-soċjetà tagħna ġej Malta, l-innu Solenni fil San Gaetano. Antonio Meruzzi ħajerġa jiġi kantat wara 20 ta' snin bit-Taljan għaw Malta, għax ovvjament ġi kantat bit-Taljan f'Ruma, ma wara ħafna snin ħajerġa jitkanta bit-Taljan għaw Malta ta' min jagħmel ringrazzjament ukoll lis-Sur Isaac Kakija li kien il-bniedem li reġa' eleb dan l-innu għat-Taljan. Umbat jes kif għal segretarju il-programm aħna għamilna xi tibdil ukoll fit-toroq tal-marċi ta' tlieta u tas-sibt biex ukoll kemm jista' jkun nilħu aktar partitarji tagħna. Mu l-ħidma ma tiqafx. Dak il-komment u dak il-spunt dwar il-dettal sabiħ dwar il-konċert nibdaw nagħlqu din il-parti, però qabel inħallikom għandi domanda lejkom li issa li qegħdin tista' tgħid qrib tal-festa u ovvjament l-eċitament huwa qiegħed hemmhekk speċjalment għalikom li tkunu qegħdin fil-qalba tal-organizzazzjoni.
xi tfisser din il-festa għalikom, speċjalment din is-sena? Kumment żgħir personali minn għandkom it-tnejn. Nibdew bis-Segretarju Ġenerali. Efim, nifisser kif ġaħat, dak kollu li ħdimna liħ matul sena sħiħa. Issa, x-xogħol huwa lest. Issa ħanibdew natwaw dak li ħdimna liħ fil-jiem, ġemat u x-xogħol li għaddew. Jien ovvjament rrid nagħmel appell sabiex il-pubbliku jattendi, jiġi biħġaru għal-Festa ta' San Gaetanu. Naqbel mal dak li qal is-Sur Rodri Kristina sabiex dak li jkun jiġi u jkanta l-marċijiet tagħna kif suppost bi kliem xieraq, però ovvjament nixtiequ li l-partitari jiġu u jkunu parti minn din il-festa sabiex jien konvinta, sabiex mhux tkun festa ta' suċċess, imma tkun suċċess ħafna iktar mis-snin li għaddew. Tajjeb, nirringrazzjak. Rodrik, tiegħek. Xi tfisser? Tfisser eżatt kif qal is-segretarju sewwa kważi jisu l-elu ta' sena oħra ta' ħidma. Bis il-banda. Tista' tgħid dis-sena qatt ma nifqu, ma dis-sena kienet xi ħaġa iktar minn bej festa oħra, xi ovvjament kellna żewġ safriet li għamlet is-soċjetà, dik ta' Ruma bħalma kulħadd jaf, imma ma ninsewx li wkoll kien hemm is-safra f'Palermo f'Marzu li għadda l-Festa ta' San Giuseppe. Xogħol tista' tgħid ma qata' xejn. U nafu kif ġifieri qegħdin fuq l-adba ta' fest oħra. Ma kalla jrid ta' il-ġimgħa u tista' tgħid wieħed u mbagħad hemmhekk meta tiġi l-festa tgħid ejja fadal ġimgħa forsi nistrieħ ftit. Kulħadd jiġifieri kemm mhux jiem waħda, jiġifieri ovvjament kummissjoni banda l-membri tal-kumitat u jiġifieri ovvjament kull min hu involut f'kull soċjetà. Jiena nawgura l-festa tajba lill-partitari tagħna l-ewwel nett u lill-Ħamruniżi kollha u jella jkollna festa sabiħa u xirqa kif nafu nagħmlu aħna fil-Ħamrun. Grazzi ħafna, Rodrik. Għaliex semmejna Rodri Kristina sew għamel li il-ħamis fil-kunċert vokali u mużikali se jkun hawn il-kor minn Kalpinetu, nixtieq nirringrazzja mod speċjali lis-Sur Omar Buġejja li kien qed jaħdem qatih flimkien magħna sabiex inġibu dan il-kor minn Kalpinetu. Allura dan il-kunċert tal-ħamis 7 ta' Awwissu se jkun iktar speċjali mill-kunċerti l-oħra li kellna fis-snin li għaddew. Il-festa tajba lil kulħadd, viva San Gaetanu u viva l-ewwel banda Ħamruniża. Grazzi ħafna tal-intervent tagħkom, inselmu il-Sur il-Kaptan Omar Buġejja kif semmejna u ħafna oħrajn li semmejna fost l-oħrajn is-Sur Mastrijiet u l-Allima. U għalhekk għal nagħlqu din il-parti, ringrazzja lilek Ifrim u lilek Rodrik u nawguralkom il-ħidma tajba, din il-festa ma wkoll il-festa tajba lilkom u l-familja tagħkom, nirringrazzjakom għannom tal-membri tas-soċjetà. Issa t-tieni parti ta' dan il-programm ħanaddu ma' wieħed mill-allima tal-mużika illi kif semmejna qabel apparti s-Sur Mas direttoru u d-direttur mużikali li nsellmulhom, is-soċjetà għandha l-allima tal-mużika tagħha. U għal din il-parti tal-programm sar ikolli miegħi l-Sur Mast Maestro Edwin Paċ għallim tal-qasba illi ser jaqsam magħna ftit ħsibijiet dwar il-fest tal-banda u t-talim tal-mużika. Nilqawkom għat-tieni parti tal-programm tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe u kif preparajtkom għandi miegħi lill-Maestro Edwin Paċ, nsellimlek. Insellem lilek ukoll Malkim u nirringrazzjak ta' din l-istedina li għoġbok tagħmlilna. Grazzi tal-li jatmana. Kif introduċew anki il-Maestro Paċ, qabel Edwin huwa Sur Mas tal-mużika għallim mas-soċjetà għal diversi snin għallim tal-istrumenti tal-qasba u informati wkoll li ilu 29 sena jgħallem mas-soċjetà. Għaldaqstant għandna magħna fil-programm issa ħafna esperjenza. U ħajaqsam magħna ftit ħsibijiet u esperjenzi mit-talim tal-mużika, il-banda tas-soċjetà u anki kif dawn jidħlu fil-festa ta' San Gaetanu li hija s-suġġett tagħna. Għandna opportunità biex l-semmija tagħna nispjegawlhom ftit dak li ngħidulu l-wara l-kwinti, behind the scenes. X'ikun għaddej fl-iskola mużika
maestro, li anki jwassal il-mużiċisti illi jkunu iktar preparati għas-servizzi li kif spjegawlna qabel il-mistidna tagħna ikollna matul il-festa San Gaetano. Iva, Malkim, qabel forsi nirrispondi din il-mistoqsija biex indaħħal anke semmija fl-atmosfera tal-iskola tal-mużika tagħna. Aħna konna ħsibna u ħloqna struttura għal din l-iskola tagħna hekk imsejħa Carmelo Doneo biex it-talim joħroġ iktar aħjar u jingħata l-ogħla servizz kemm għall-allivi l-ġodda kif ukoll għall-bandisti tal-post sintendi dawk li jibqgħu jattendu għal-lezzjonijiet għax di xi ħaġa importanti ħafna ma kien bidem joħroġ idoq ma jaħsibx li għandu jieqaf milli jattendi għal-lezzjonijiet. Mela, din l-istruttura tikkonsisti sintendi mill-maestro direttur tagħna, maestro Justin Martin, dan fidej għandu t-talim tas-solveġġ u kol jgħallem għall-eżamijiet tat-teorija. Mbagħad għandna il-maestro Tony Carbonaro, dak jgħallem ir-ram, il-brass, mbagħad hemm jien kif qatt tajjeb inti li nagħllem in-woodwind u xi ħaġa percussion normali is-sideram. Is-sideram nieħu ħsieb nagħmlu jien ukoll. Issa wkoll barra dan kollu għandna lil maġġur maestro John Ivan Borch li dan huwa speċi ta' konsulent magħna jew ħsiebna jgħinna fid-diffikultajiet tagħna, insomma huwa pedina importanti f'din l-istruttura. Issa ħaniġi għar-risposta li saqsejtni Markim. Biex il-mużiċisti tal-post ikunu aktar preparati għas-servizzi li jkollna matul il-festa, speċjalment tal-programm, il-programm. Il-programm biex niftehmu li ħajkollna li ħajkollna l-ħamis tal-festa din is-sena. L-idea li jkun li daw il-bandisti tal-post jibqgħu jattendu għal-lezzjonijiet. Taf għaliex għax il-lezzjonijiet it-talim ittik build-up tajjeb li inti mbagħad fil-programm tkun tista' tiffaċċja l-mużika li ssib kumdità. Allura importanti li daw jibqgħu għaddejjin. Issa xikun għaddej mi wara l-kwinti aħna ġimgħat qabel il-festa nibdew nistudjaw is-siltiet flimkien dawk li se jkunu jindaqqu kif għadna nar il-programm. Biex hekk dawn il-bandisti jkunu iktar konfidenti fid-daq ta' dawn is-siltiet. U mbagħad ukoll għal dawk il-bandisti pereżempju li ħarġu s-sena ta' qabel, dawk inżommhom naqra miegħi ngħaddu l-marċi wkoll. Il-bandisti friski. Bandisti friski. Biex anku ma jdaħlu l-intellett li mhux għax ħarġu jdoqqu, allura ma nattendix iktar għal-lezzjonijiet. Tifhem u ngħaddu l-marċi wkoll, apparti l-mużika tal-programm, ngħaddu l-marċi wkoll għax ifhimni is-sinsla tas-soċjetajiet għandha tkun il-bandisti tal-posta. Grazzi tal-la dejjem kellna nukleu tajjeb aħna. Taf xi xtaqt ngħidlek ukoll Michael, Malkim. Xi ħaġa fuq il-programm li ħandoqqu hekk ma jimportax, is-siltiet. Pereżempju dolodu tkellimt ma' maestro Justin Martin u qed jgħidi li se jkollna biċċa mużika importanti ħafna ta' maestro Chris Xiberras. Din jisimha The Rhythm of Dreams. Ħajkonna wkoll The Rhythm of Dreams il-kantanta Kaja Kawki. Din se tkanta Simply the Best u biex indaħlu naqra tema Maltija wkoll ħadd kanta Xemx. Fil-għaxija imma ħadd kanta Xemx biex tippreparana għal xiex Malkim ħadd tippreparana għal ħadd fil-ħodu. Ix-Xemx. Nofstanar, sabiħ fil-Xemx. Ġifieri ħadd tippreparana apparti ċ-ċajt. Però mbagħad ċirasa fuq il-kejk qiegħda il-kor minn Carpinetto li se jkun qed ikanta il-Va Pensiero. U nagħlqu bl-innu solenni li wkoll ħajitkanta bit-Taljan. Ġifieri hija xi ħaġa ġdida għal-ħamrun kollu, barrek hija xi ħaġa importantissima wkoll. Din l-ispjega tiegħek, Maestro, naħseb tkompli anke ma l-ispjegaw il-mistiedna ta' qablek u tqajjem aspettattiva interess biex kemm il-partitari u dawk li jħobbu l-mużika jingħaqdu magħna għal dan il-konċert kif qed tajt inti hemm warajh ħafna sigħat
preparamenti. ħafna sijat mal-kim, ħafna sijat. Grazzi ħafna ta' dik l-ispjega. Nuhu spunt milli qed li laqatni illi għalkemm jiena m'iniex mużiċist, però donnu milli qed tfehmni illi anke għal dawk li qed jisimgħuna l-mużika kemm importanti l-edukazzjoni matul il-ħajja ħanejdu. Jiena nista' ngħidlek żgur bħalma jista' jgħidlek ukoll il-Maġġuri Van Borġ li aħna l-ħajja tagħna x'nija ndoqqu l-istrument. Jiġifieri tallimna fil-Banda San Giuseppe, jiġifieri obbligati li s-soċjetà aħna tlajna orrajt. Meta tnejdu dan, Sur Mast? Daka jiena minn 1961 ħriġt indu, Maestro Eddi Suda. Niftakar kien segretarju s-Sur Martinelli, għax niftakaru laqana li l-papa tiegħi kien laqana u tella naħdej Maestro Suda. Għaddew snin illum għandi 78. Morna daqxej. Naseb biex jaħbi s-Sur Kappittajin. Morna daqxej l-ura. Ħabib tagħna faċċata tiegħi. Ħanaddu daqxej għal domanda oħra. It-talim tal-mużika jista' jkun għandna semmija li qed isegwu tal-programm illi għandhom xi tip ta' interess anke jekk huwa nitfa' ta' interess fil-mużika. Jew huma jew inkella naturalment it-tfal. Għaliex tajjeb ngħidu li mhux tfal biss jitalmu l-mużika. Fil-fatt bħalissa naqtalek naqra minn kliem jekk mal-kim. Għandna żewġ anzjani, kellna t-tielet wieħed Frederick Zammit ġera li s-sena l-oħra ħallina, kien ħobb ħafna s-soċjetà li jaħfillu. Bħalissa għandna Lanjes Borġ u għandi ieħor Xavier Camilleri, anzjani sewwa daw irtirati mix-xogħol bis-saxofons. Tifhem issa se nispjega wkoll. Però talmu l-mużika xorta. Għaddejjin tajjeb ħafna. Kif tispjega daqsxejn lis-semmija, kif jistgħu jagħmlu jekk għandhom interess li jitalmu l-mużika mal-banda ta' soċjetà mużikali. Mela għal-benefiċċju ta' dawk is-semmija li għandhom interess li jitalmu x'istrument mużikali kemm huma jew it-tfal tagħhom, jiena nagħmlilhom kuraġġ li dawn jaslu wasla sal-gażin tagħna l-ideali tkun fil-għaxija. Biżgur hemmhekk isibu lil xi ħadd li dan imbagħad jilqak u jtik l-informazzjoni meħtieġa. Normali jgħidulek il-ġurnata meta jkun hemm Maestro Justin Martin, għax fil-bidu jibdew miegħu peress li jiena tibda it-talimu tal-teorija u solveġġ, allura jibdew miegħu mbagħad jiġu u għandi meta jkunu lesti għall-istrument. Sewwa. Għal minnu inqas familjari, Surma, meta tajt solveġġ. Is-solveġġ huwa aħna nużaw ktib jisibaħ il-bona u bidejna inħabtu d-diviżjoni. Għax dik tejnek mbagħad biex inti tiġi ssipruħek taħt id-direttur, taħt is-surma tarajdeħ sejra lemmu sejra law. Ikollok il-bażi soda li inti taf huwa xi ħaġa importantissima. Dila jiena kont tallimtek fis-60 huwa għaddejja sal-lum. Jiġifieri ara kemm hu ktieb dal-bona importantissimu li taħdem fuq. Grazzi. Mela kif kont qed ngħidlek wara li jintaqgħu mas-surma Maestro Justin Martin, tibda l-avventura tagħhom fuq is-solveġġ u l-istudju tat-teorija. Dan imbagħad ovvjament iwaslek għat-talim ta' strument li inti tażel biex tkun tista' ddoq u tieħu l-ewwel esperjenza mal-ewwel banda Ħamruniża, l-banda tagħna ġifieri. Ta' min jgħid ukoll is-soċjetà tagħna tipprovdi talim bla ħlas u anke l-istrument fejn ikun possibbli tagħtihulek bla ħlas ukoll. Tajjeb, grazzi ħafna ta' dik l-ispjega naħseb kemm huwa importanti u x'hekk li kif spjegajt. Importanti. Edukazzjoni bl-aħlas li l-opportunità li hemm fl-aħħar mill-aħħar li nagħna l-fejn twaqfet soċjetà. Wieħed irid jinnota hekk ukoll is-sagrifiċċji li tagħmel is-soċjetà biex tlaħħaq daw l-impenji kollha li appartieni lilna fuq l-istrumenti u t-talim tal-mużika. Tajjeb, nirringrazzjak, Maestro Edwin, grazzi tal-li kont magħna u qsamt dawn il-ħsibijiet hemm sbieħ u koll inselmu kif spjega tajjeb l-istruttura tal-iskola mużika u daw kollha li huma jaħdmu qatih. Nixtieq nikun ukoll l-opportunità biex nirringrazzja ħafna l-Kummissjoni Banda immexxija taħt Mister Antni Attart li tanti jgħinu biex l-affarijiet ta' nibqgħu sinin quddiem. Ukoll nixtieq nawgura l-isbaħ xewqat għal festa mill-isbaħ lil Ħamruniżi kollha.
Grazzi ħafna, Malki. Grazzi ħafna, Edwin, dawk ix-xewqat tal-maestro. Issa ngħaddu għal parti oħra tal-programm fejn ħankunu qegħdin niltaqgħu ma' rappreżentant f'isem l-iktar ċkejkin fostna, il-Giuseppini Żżar. Qed nitkellmu fuq tal-miskina Kids and Youth Club li ħaniltaqgħu mas-Sinjura Marija Zuppardi. Nsellimlek Marija. Nsellimlek. Grazzi tal-li magħna. Marija hija waħda mill-koordinaturi tal-miskina Kids and Youth Club li tinkludi fiha it-tfal u żgħażagħ li jibdew minn età żgħira membri ta' din is-soċjetà u ser nitkellmu ftit fuq x'hemm preparat għalihom fil-festa rwol tagħhom, eċċetera. Aħna l-Festa San Gejtanu naħsbu li dejn tittaħseb f'kulħadd. Anke dawk li huma l-iżgħar kif qed insemmu. Forsi tgħidilna Marija x'hemm ippreparat għal din il-festa minn dan il-klabb. Eżatt, bħalma tgħid inti ovvjament nippruvaw indaħlu żżar u ndaħlulhom il-kultura tagħhom għall-Festa ta' San Gejtanu minn meta jkunu żgħar. Ovvjament nibdew bit-2 l-4 ta' Awwissu fil-proċessjoni ta' tfal fejn niltaqgħu fis-soċjetà għall-ħabta tal-5:15 ħalli mbagħad naqsmu flimkien għall-Knisja u nibdew il-proċessjoni, ġifieri nħeġġu l-kulħadd kemm dawk li tisimgħuna u forsi xi ħbieb jew familjari iġibu tfal tagħhom. Għax importanti ma jkollhom anke ċans li jerfgħu fis-statwa wkoll, ġifieri mhux ġast kemm jiġu u ħajqogħdu jimxu wara l-proċessjoni, imma jkunu jistgħu jerfgħu wkoll għax tintrefa' mit-tfal stess, eżatt. Ġifieri jistgħu jiġu bil-flokk hemm tas-soċjetà tal-festa jew forsi tal-Kids Club ukoll li konna bdejnihom is-sena l-oħra għamilna l-flokkijiet apposta wkoll u min irid jidħol membru jista' jivviġinana ġifieri matul il-festa jew hekk ġifieri mnejdu l-għozza ċirit jagħmel ġas kemm jimla formula żgħira ġifieri u jkun miktub magħna. U mbagħad ovvjament is-sibt fid-9 ta' Awwissu lejlet il-festa għandna l-party il-kbir li ovvjament inkun qed nippreparaw għalih nara sew. Ovvjament party jkun naqab differenza, ovvjament apparti l-logħob l-ikel, sorpriżi ma jonqsux, ovvjament il-marċi l-istant huma mistenni anke tfal jitolbuna l-marċi mhux id-diski u hekk ġifieri mikuna parti differenza. Ta' sajra u koll. Eżatt. Għajmulhom Mhux hekk ovvjament. U l-imħabba lejn il-mużika. Eżatt. Ġifieri nħeġġu dawk li jistgħu jikkuntattjawna minn qabel għall-party tant l-aħjar ħabba apparti li kellu ovvjament is-sorpriżi żgħar li jkollna, imma ġifieri jistgħu dak li jkun jistgħu jiġu minn 3 snin il fuq jistgħu jattendu u jinaqdu magħna dakinhar kemm għal kull attività li jkollna jisna minn 3 snin il fuq naċċettawhom ukoll. Wieħed jista' għall-parti speċjalment peress li huwa sistema ta' booking, wieħed jista' jara social media Eżatt, hemm dettalji kollha. Soċjetà Mużikali San Giuseppe Ħamru u anke jagħmel kuntatt magħkom biex. Eżatt, ġifieri jew jivviċinana anki wieħed mill-membri tal-kumitat ġifieri u jgħaddilna d-dettalji tiegħu nikkuntattjaw ħana ġifieri hemm ħafna mezzi ġifieri għana nkunu ħafna hemmhekk ukoll ġifieri. Jidher li għandkom pjan interessanti ħafna għall-żar ħalli jew kieku ma jkollhom festa li jibqgħu jiftakru. Eżatt. Nissuġġerixxu biex anke tikber il-proġessjoni ta' tfal. Dak l-antana ġifieri li l-festa tkun vera festa ta' tfal u bit-tfal kollha. Ġifieri tkun xi ħaġa sabiħa li nkabru għad il-festa. Issa parti il-festa tal-miskejna Kids and Youth. Ilu waqqaf għal numru ta' snin. Eżatt. Jorganizza iktar attivitajiet mill-festa. Semmilna xi ftit li jsiru matul is-sena. Eżatt, aħna nippruvaw nżommu kuntatt kemm jista' jkun magħhom. Ovvjament kulħadd bil-familja ġifieri bl-iskola u bl-attivitajiet oħrajn, imma nippruvaw nagħmlu mezz kemm jista' jkun. Għandna ġifieri issa normalment nagħmlu attività kull term nippruvaw nagħmluha. Ovvjament ġieli insertaw iktar. Ovvjament mhux parties biss. Per eżempju fil-ġimgħa l-kbira, fi żmien il-ġimgħa l-kbira morna nduru l-wirjiet kollha tal-Ħamrun li kellna ġol Ħamrun kollha. Firidornihom morna kellmuhom, spjegawlhom, ġifieri għax kull wirja kienet differenti, ġifieri ħadnihom kull imkien biex inti dejjem dak li jkun turih il-kultura wkoll Ħamruniża. Eżatt.
Ġifiri apart il-parties ikonna daw l-attivitajiet. Għanna programm ġifiri issa ħdimna ħafna biex minn Ottubru il-Bambini Rejt il-qoddim ikonna pjan u għanna struttura sħiħa sal-festa ta' sena d-dielek il-Bambini Rejt. Kemm għażżar u nħeġġu wkoll il-youths. L-adolescenti tagħna ġifiri jisu minn eta ta' 11 sena sa' 16 qabel ma jieħtlu maż-żgħażagħ ħajkonna programma li jom ukoll. Ġifiri fejn ħajkunu jistgħu jgħinu lilna meta jagħmlu attivitajiet għażżar u ħajkun hemm attivitajiet apposta li jom biss għal-youths għall-adolescenti. Ġifiri minn hawn nixtieq nirringrazzja lill-kumplament tal-leaders l-oħra ġifiri kollha li nieħdu paċenzja ġifiri ndawru l-laqat u min jidħol online ġifiri ma konna dejjem support għal xulxin hemmhekk ġifiri. Nselmu l-om ukoll, Iva. grazzi, u tajjeb insemmu li kif spjegat il-mistidna tagħna il-klabb tal-Miskina Kids and Youth iservi wkoll anki ta' bridge biex dak li jkunu mbagħad jibda jipparteċipa u jagħti semu fil-Kommissjoni Żgħażagħ Giuseppini. Li ħan niltaqgħu magħhom fil-programm ta' bħallum ġimgħa. Mela biex nagħlqu Marija nagħmel appelli kull min interessat li tfal tiegħu jew adolescenti jingħaqdu f'dal klabb jaraw il-dettalji li jkun hemm social media jersu lej il-każin tas-soċjetà sabiex jingħaqdu dal-klabb. Eżatt. Nawguralkom u l-festa tajba l kulħadd. Lilkom u l-kulħadd. Inkluż it-tfal u żgħażagħ. Sabiex nagħlqu ħajkollna kumment qasir imma li jiġbor kollox mingħand il-President tas-soċjetà. Nilqa' miegħi lill-President tas-soċjetà Sur Mario Karabot. Nsellimlek, nirringrazzjak tal-istedina u dejjem tas-support li tagħtu dejjem lis-soċjetà b'daw il-programmi. Grazzi tal-li għatmana biex xieraq u xiek li l-ewwel programm ta' daw il-żewġ programmi speċjali li qed nagħmlu jkollha magħna il-President tas-soċjetà u infatti ħajkunu illi jagħmel kumment tal-eluq tista' tgħid wara dan numru ta' suġġetti li smajna naddi għalik issa, Sur President. Kif tixtieq forsi anke tgħaddi il-messaġġ tiegħek lis-semmija tagħna li f'dawn il-jiem li ġejjin ħankunu qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Gaetano flimkien. Jekk Alla jrid, m'għandniex il-preċell li kellna s-sena l-oħra. Sena l-oħra peress li kellna dik l-attività li kellna mmorru ġewwa Ruba. Kien iktar pressure biex nippreparaw għalija wkoll. Kienet mawra ta' suċċess lil Giuseppini kollha minn fuq il-Facebook u hekk raw l-enerġija li kien hemm li bdejna ġo Napli u komplejna ġo Ruba. Dis-sena nkomplu fuq dik li ħallejna u jekk Alla jrid żgur li ħanintaqa' ma' partitarji b'memorja sabiħa li nkomplu għad is-sena jekk Alla jrid. U li konna festa isbaħ mill-ideja ma' minna, ikun hemm laqda u niċċelebrawha kif jixraq. Dak infatti dawk il-ġiex kommenti tal-President memorji indimentikabli li kien hemm is-sena li għaddiet, ċertament ħafna minna xnihom jekk mhux hemmhekk preżenti imma stajna nsegwu anki s-social media permezz tal-medja tas-soċjetà li żommna dejjem kurrenti u l-kummenti jak importanti dwar laqda. Nirringrazzjak jiena għannum tal-partitarji illi ovvjament tax-xogħol tiegħek u tal-Kumitat Eżekuttiv matul is-sena u ninsab ċert li dan ser jiġi rikonoxxut matul il-festa anke mill-partitarju Giuseppini. Nirringrazzja s-supporters kollha li nagħmlu festa kbira u nawgura l-festa lil kulħadd. Grazzi, Sur President, Mario Karabot, nsellimlek. Dan l-intervent tal-President naslu għall-eluq dan il-programm. Nawguralkom il-bidu tista' tajta festa mill-isbaħ, nerġgħu niltaqgħu magħkom aħna bħallum ġimgħa. Sadattant niltaqgħu il-ħamru għall-festa ta' San Gaetano. Nawguralkom il-lejl tajjeb.